Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Valletta Streets of History. Dan huwa l-isem tal-logħba immersiva bl-użu tal-augmented reality li ġiet iżviluppata blan li sservi kemm għall-edukazzjoni kif ukoll għad-divertiment, b'kollaborazzjoni bejn l-Istitut tal-Logħob Diġitali u d-Dipartiment tal-Ingliż fl-Università ta' Malta. 8 studenti kurrenti u passati inaqdu ma' letturi tal-fakultajiet rispettivi tagħhom sabiex aqdu riċerka mar-rikreazzjoni. Minn barra li din il-logħba se teduka lil dawk li rabuha dwar l-istorja rikka tal-Belt Kapitali Maltija, din se tkun tikkonsisti wkoll fi stejjer. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li din il-logħba mhux se tiffoka fuq l-istejjer li l-koll aħna familjari magħhom, iżda se tmur lil hinn. Minkejja li din il-logħba mhix l-ewwel waħda li pproduċa l-Istitut tal-Logħob Diġitali, din hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha fejn qed tinkorpora toroq tipikament Maltin biex tgħallem, toffri divertiment u toħloq sens ta' apprezzament lejn dawn il-ġawar ta' pajjiżna. Daniel Vella, senior lecturer fih dan l-Istitut tal-Logħob Diġitali u wieħed mill-imħuħ wara l-logħba, spjega li din ma kienx tkun possibbli mingħajr il-Kunsill Malti għall-Arti li ffinanza din il-logħba. Huwa spjega li din il-logħba tinkludi perspettiva differenti għal post familjari e kif din titratta stejjer tan-nies, pereżempju fi żmien il-pesta. Ġvinti meta qed tilagħba ħad tkun ġodda l-Valletta miexi minn post għal post, issegwi il-mistoqsijiet u l-clues dik il-logħba biex inti timxi minn log fil-Belt Valletta għal post ieħor. Hija logħba b'tema storika li għalija għamilna riċerka fl-arkivi tal-biblioteka ta' Santu Spiritu Rabat u anki xi arkivi privati. U hija logħba titratta elementi fl-istorja tal-Belt Valletta. Daniel Vella temmijiet li din il-logħba hija bxejn għal kulħadd u se tkun aċċessibbli fuq mobiles Apple u anke Android. Il-logħba hija partikolarment immirata lejn dawk li għandhom għall-qalbhom l-istorja, għal edukaturi li jridu jgħalmu b'mod innovattiv, lejn dawk li jridu jħarsu lejn il-Belt Kapitali minn perspettiva differenti u lejn it-turisti li jżuru pajjiżna biex jieħdu toma tal-istorja rikka tiegħu.